Il-ħamis filgħodu 38 kunsill lokali ngħataw fondi sabiex iwettqu proġetti kapitali fil-lokalitajiet tagħhom. Fil-fatt f'din it-tieni skema maħruġa mill-Gvern, il-kunsilli lokali ser jieħdu bejniethom ma' 2,700,000 euro. Waqt it-qassim tal-fondi, segretarju parlamentari għall-Gvern lokali, Alison Zerafa Ċivelli, ikkummentat li permezz ta' dawn il-fondi il-kunsilli ser ikunu qed jagħmlu proġetti li jtejbu l-ħajja tan-nies li jgħixu fil-komunitajiet tagħhom. Hija rreferitu wkoll għall-Istrateġija Nazzjonali feluq it-30 anniversarju mit-twaqqif tal-Kunsilli Lokali li se tkun qed titnieda f'Marzu li ġej. Din is-sena l-Kunsilli Lokali se jkunu qegħdin jiċċelebraw 30 sena mit-twaqqif tagħhom. 30 sena kienu biżżejjed sabiex nitalmu minn dawn it-30 sena u ntejbu s-sitwazzjoni fil-Kunsilli Lokali. Għaldaqstant il-Gvern Lokali f'Awwissu li għadda nieda proċess ta' konsultazzjoni sabiex ikompli jisma' mingħand dawk direttament involuti, sindki, kunsilliera, segretarji eżekuttivi u dawk kollha li jaħdmu viċin il-Kunsilli Lokali sabiex l-Istrateġija Nazzjonali tal-Gvern Lokali tkun verament tagħhom ħalli flimkien naraw fejn irridu naslu u kif se naslu.